Min tarif li kien ingħata fil-Parlament fl-2012 jirriżulta li dakinhar taħt Gvern Nazzjonalista il-pajjiż kienet ibati minn nuqqas ta' iżjed minn 630 mediċina fuq il-formularju tal-Gvern fost l-oħrajn mediċini tal-kura tal-kanċer. Dan kien il-każ minkejja li kontrarju għas-sitwazzjoni ta' bħalissa dak iż-żmien ma kien hemm l-ebda problema internazzjonali fil-qasam tal-mediċina ikkaġunata prinċipalment mill-pandemija. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat li lista ta' 14 il-faċċata b'45 mediċina fuq kull waħda kienet ġiet ippreżentata mill-Gvern Nazzjonalista fit-tweġiba għall-interpellanza parlamentari li kien għamel id-deputat Laburista Anthony Agius De Celis mingħajr ma ngħatat xi ġustifikazzjoni għal din l-iskarsezza kbira. Min analiżi tal-kulħadd jirriżulta li minn nuqqas ta' 631 mediċina kien hemm mediċini neqsin għal kważi sena sħiħa fl-2011. Minnhom jirriżulta li kien hemm dawk relatati mal-kimoterapija u oħrajn li jingħataw lill-pazjenti tal-kanċer biex jelbu l-effetti tagħha. In-nuqqas tal-istess mediċini kien ifisser li pazjenti kien ikollhom bil-fors jiġu rikoverati fl-isptar. Dak iż-żmien, ironikament, id-deputata Claudette Buttigieg li llum qed tikkritika lill-Gvern Laburista minħabba nuqqas temporarju ta' 22 mediċina biss kienet parti integrali mis-Segretarjat tal-Ministeru għas-Saħħa, l-Anzjani u l-Kura fil-Komunità tal-Gvern Nazzjonalista bħala kelliema tiegħu. Bħalissa id-dinja kollha qed tbati minn nuqqas ta' mediċini partikolarment antibiotiċi kawża ta' nuqqas ta' materja prima mill-pajjiżi Asjatiċi u sfidi marbutin mal-produzzjoni, it-trasport u l-loġistika tant li numru ta' pajjiżi qed jirrapportaw l-istitwal. Minkejja dan f'Malta l-problema tammonta biss għal 1% tal-mediċini kollha offruti fuq il-formularju tal-Gvern. Minkejja l-fatti kollha magħrufa minn kulħadd, fl-aħħar jiem l-Oppożizzjoni Nazzjonalista organizzat sensiela ta' konferenzi stampa u ppubblikat daqstant ieħor stqarrijiet biex tenfasizza dik li sejħitilha problema kbira ta' mediċini out of stock. Madankollu l-Oppożizzjoni naqset milli tirreferi għad-diskussjonijiet serji li hemm madwar id-dinja kollha f'dan il-qasam. Id-deputat Claudette Buttigieg kienet involuta bisħieħ f'din il-kampanja qarrieqa bħala waħda mill-kelliema tal-Oppożizzjoni. Iżda hi u lanqas l-esponenti nazzjonalisti oħrajn fl-ebda ħin ma rreferew għal problemi ferm u ferm akbar li kienu jeżistu taħt l-aħħar Gvern Nazzjonalista. Id-deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn ikkumenta li f'pajjiżna għandna lista qasira ta' mediċini skarsi. Għalkemm il-Gvern jixtieq li lanqas din il-lista ma tkun hemm qed ikun proattiv biex jindirizza s-sitwazzjoni. Il-budget tas-saħħa għal xiri tal-mediċini minn 64 miljun li kien fl-2012 illum tala għal 230 miljun. Fil-budget tas-sena li qegħdin fiha għal-mediċini minn 64 miljun fl-2012 żdied għal 230 miljun, kważi 4 darbiet iżjed. U aħna m'għandna nista' ngħid nagħmel garanzija ma' nebda mediċina li hija skarsa ġewwa pajjiżna jew li l-pazjenti qegħdin jieħdu li hija minħabba li aħna maħniex nixtru għax m'għandniex flus. Dik ma teżistix u m'hawnx. Fi żmien gvernijiet oħra dik kienet ir-raġuni.